8 ta' Mejju 2013, Simon Busuttil jiġi elett bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Illi fil-fatt votaw illum kienu 881 u Simon Busuttil ġab 802 voti li huma iktar biż-żewġ terzi rikjesti skont l-istatut tal-partit. Jiena fisem il-Kummissjoni Elettorali niddikjara l Simon Busuttil elett bħala l-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Jum ġdid fl-istorja tal-partit. Hemm vjaġġ twil qudiemna. Iżda jekk ma nitilqux għalhom it-triq żgur illi ma nistgħux naslu. Ejjew flimkien nerġgħu nagħmlu dan il-partit tant maħbub tagħna, partit għan-nies, partit man-nies, partit tan-nies. Ejjew flimkien nerġgħu nagħmluh fuq kollox partit rebbieħ. Ser nagħtikom l-unika ħaġa illi għandi, id-dedikazzjoni sħiħa tiegħi. Lill-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm għall poplu Malti u Awċi kollu u li kulħadd jista' jħossu komdu f'dan il-partit. Biex dan il-partit jerġa' jsir partit rebbieħ, l-ewwel u qabel kollox jeħtieġ illi jerġa' jsir partit maqut. Ftit wara inħatru Beppe Fenekadami u Mario De Marco bħala il-viċi kapijiet il-ġodda tal-Partit Nazzjonalista u Chris Said bħala segretarju ġenerali. Kien żmien diffiċli għall-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil beda b'36,000 vot minn taħt. Id-deċiżjoni illi nikkontesta l-kariga ta' kap tal-partit kienet deċiżjoni diffiċli ħafna. Kienet deċiżjoni diffiċli ħafna fuq livell personali, ħajtek tinqaleb ta' taħt fuq il-familja tiegħek, il-xogħol tiegħek, il-karriera tiegħek, il-paga tiegħek. Kienet deċiżjoni diffiċli fuq livell personali. Kienet deċiżjoni diffiċli wkoll fuq livell politiku. Ejna ngħiduha kif inhi. Il-Partit Nazzjonalista kien għadu ħireġ minn telfa elettorali kbira. X'ngħidlek, il-vapur ma kienx qed jereq, kien qiegħed f'qiegħ il-baħar. U allura din ma kienx sitwazzjoni fejn jien ħanidħol għat-tmexxija ta' partit li kien għadu kif tilef b'1500 vot għal ħadd ieħor, imma li kien għadu kif tilef 36,000. Simon Busuttil beda l-ħidma politika tiegħu bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista b'riforma tal-partit f'diversi oqsma. Wara Chris Said li ħalla l-kariga ta' segretarju ġenerali biex kif mitlub mill-istess Simon Busuttil ikun jista' jiffoka fuq il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex, inħatret Rosette Take bħala segretarju ġenerali ġdid, l-ewwel segretarju ġenerali mara tal-Partit Nazzjonalista. Ħafna jqisu l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-2015 bħala turning point għall-Partit Nazzjonalista f'din il-leġislatura. F'dawk l-elezzjonijiet il-Partit Nazzjonalista naqqas bin-nofs id-distak bejnu bejn il-Partit Laburista. Fl-34 lokalità illi 20 minnhom kellhom maġġoranza Laburista, il-Partit Nazzjonalista telaq bi 17% minn taħt. Il-Partit Nazzjonalista żied 14,000 vot fuq l-aħħar elezzjonijiet f'dawn l-istess lokalitajiet f'nofs il-pajjiż. Bekk naqqas id-distak bin-nofs, waqa' qawwija fil-vantaġġ tal-Labor, waqa' illi ħadd ma stennija. Il-Partit Nazzjonalista illum huwa back in business. Il-Partit Nazzjonalista b'dan ir-riżultat qiegħed hemm. Millum bdejna naraw l-appoġġ tal-Prim Ministru idub. Sallum forsi ħafna kienu dawk illi jaħsbu illi għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Joe Muscat huwa invincibbli. Għas-snin li ġejjin, il-mira tagħna hija li nkomplu naħdmu. Naħdmu kemm nifilħu biex inkomplu nerbħu aktar il-fiduċja tan-nies. Biex dan id-distak li sallum naqqasnieh bin-nofs inkomplu nelbuh, sakemm nelbuh kollu. U nġibu l dan il-partit minn sitwazzjoni fejn sallum kien partit tal-oppożizzjoni għal-bidla. Irrid nara minn hawn il-qudiem il-Partit Nazzjonalista isir aktar il-gvern alternattiv, alternattiva kredibbli għal dal-gvern.
Minn dakinhar il-qudiem minkejja li l-isfidi ma qataw xejn, Simon Busuttil ma ħarris lura u baqa' jwettaq bidliet radikali fil-mod kif il-Partit Nazzjonalista iwettaq il-ħidma politika tiegħu. Politika mibnija fuq żewġ pilastri ewlenin, il-Partit Nazzjonalista bħala il-Partit tan-nies u politika onesta. Politika onesta tgawdi int. Politika onesta ma jgawdix minu korrott. Politika onesta hija hemm għal kulħadd, speċjalment għal min għandu l-aktar bżonn. L-involviment taż-żgħażagħ u n-nisa ingħata importanza kbira mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fit-tmexxija tiegħu tal-Partit Nazzjonalista. Araw iż-żgħażagħ illi daħlu fil-partit, numru minnhom kandidati, numru minnhom kunsilliera lokali, għandna żgħażagħ ukoll fil-Parlament. Araw ukoll madwarkom in-numru ta' nisa illi llum huwa attiv fil-Partit Nazzjonalista. Għamilna rivoluzzjoni sikta anki hemm bin-numru ta' nisa jipparteċipaw fil-partit. It-tim ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għandu 7 min nies, 3 minnhom huma nisa. Matul it-3 snin li għaddew, Simon Busuttil iżamm kuntatt kontinwu ma' setturi differenti tas-soċjetà Maltija: il-ħaddiema, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti, l-istudenti, is-self-employed, l-għaqdiet tal-ħaddiema u ta' min iħaddem. Dan seħħ fuq pedament importanti oħra li bena Simon Busuttil bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista: il-policy forums illi jiffukaw fuq setturi differenti, l-ambjent, l-ekonomija u x-xogħol, it-tiġdid soċjali, is-saħħa, l-affarijiet Ewropej u barranin, il-kultura u l-kreattività, il-ġustizzja u l-intern, għawdex, l-edukazzjoni u l-viżjoni fit-tul għall-politika tal-Partit Nazzjonalista. F'pajjiżna mdorrijin li l-partiti politiċi ewlenin joħorġu bil-proposti tagħhom lejliet l-elezzjoni ġenerali, mhux hekk qed jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Fit-3 snin il-Partit Nazzjonalista ressaq proposti permezz ta' dokumenti dwar l-ekonomija, it-tmexxija nadifa, l-immaniġġjar aħjar ta' traffiku u l-ġlieda kontra l-obeżità. L-akbar insistenza ta' Simon Busuttil matul l-ewwel 3 snin tiegħu bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista kien il-messaġġ ta' politika onesta. Mill-ewwel ħriġna b'idea ċara, waħda sempliċi imma ċara. Politika onesta. U ħriġna bl-idea ta' politika onesta mhux għaliex kienu diġà bdew l-iskandli, imma għaxadna honesty is the best policy. U jekk irridu nerġgħu nibnu partit kbir mill-ġdid, ejja nibnu fuq is-sod, fuq pedamenti sodi, fuq l-onestà. M'hemm xejn nisbaħ mill-onestà, għax jekk tibni fuq l-onestà, tkun qed tibni fis-sod. Fl-ewwel 3 snin ta' Gvern Laburista smajna u għadna nisimgħu kuljum bi skandli politiċi li errew qatih il-fiduċja tan-nies fl-appoġġ li kien igawdi Joseph Muscat u l-partit tiegħu. L-iskandlu tal-Cafe Premier, l-iskandlu tal-Australia Hall, l-iskandlu Gaffarena. Kollha skandli politiċi fejn miljuni ta' euro minn flus il-poplu ingħataw lil individwi minn wara dar il-poplu Malti. L-2016 sa mill-ewwel sigħat tagħha uriet li se tkun sena ta' kontroversji u skandli politiċi fejn jidħol il-gvern. L-ewwel kien hemm il-messaġġ finta tal-Prim Ministru Muscat tal-ewwel tas-sena. Joseph Muscat mar fil-kċina ta' negozjanti li poża ta' xi ħadd ordinarju. Iżda l-om ta' kull skandlu politiku kienet irid ifaqqa, żvelatu il-ġurnalista Defni Karwana Galizja u dan brabta mal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat Keith Schembri. Dawn iż-żewġ persuni viċin ħafna ta' Joseph Muscat fitxew illi jiftħu kumpaniji segreti u kontijiet bankarji in-naħa l-oħra tad-dinja. Fetħu kumpaniji segreti fil-Panama u trusts fi New Zealand, fil-waqt illi fitxew li jiftħu kontijiet bankarji f'xejn anqas minn 9 banek madwar id-dinja. Simon Busuttil osserva li Joseph Muscat f'xarejn sħaħ ta' diviża kontinwa lil idejh l-leminija u x-xellugija qatt ma qal lill-poplu ta' min hi t-tielet kumpanija segreta. Meta ħarġu aktar dettalji dwar il-Panama Papers, il-Partit Laburista prova jagħti l-impressjoni li kien hemm esponenti jew nies li kellhom karigi uffiċjali taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti illi semmew fil-Panama Papers. Dan l-eżerċizzju sempliċi ixejjen għal kollox l-impressjoni li prova jagħti
il-Partit Laburista. Il-medja tal-Partit Laburista qalet li jissemmew f'dawn l-aħħar lista l-ħarġet tal-Panama Papers nies li huma assoċjati jew kienu assoċjati mal-Partit Nazzjonalista. Fosthom pereżempju il-Deputat Nazzjonalista Francis Zammi Demek. Aħna nagħmlu eżerċizzju sempliċi ħafna. Se nidħlu fil-website tal-dawn il-ġurnalisti ICIJ u ħanikdbu isem Francis Zammi Demek. U mbagħad se naraw jekk isem Francis Zammi Demek huwiex ser jirriżulta illi issemma f'dawn il-Panama Papers. Kif tistgħu taraw hemmhekk no results found fejn jidħol Francis Zammi Demek. Ħanamlu nikkijaw niżlu isem ta' persuna oħra illi kien l-ex rappreżentant Malti tal-Unjoni Ewropea, Sur Richard Kakija Caruana, biex naraw jekk is-Sur Kakija Caruana jissemmiex fil-Panama Papers. U kif tistgħu taraw no results found brabta ma' Sur Richard Kakija Caruana. Jekk però mbagħad indaħlu ismijiet oħrajn, pereżempju jekk indaħlu l-isem tal-Chief of Staff tal-Prim Ministru Sur Keith Schembri, hemmhekk kif tistgħu taraw jirriżulta li Sur Keith Schembri jissemma fil-Panama Papers. Jekk wieħed jafas fuq is-Sur Keith Schembri hemmhekk isib ukoll id-dettalji brabta mal-kumpaniji tiegħu. L-aħħar isem illi se nkunu qegħdin daħlu jew ħjar qabel tal-aħħar il-Ministru Konrad Mizzi. Jekk indaħlu l-isem tal-Ministru Konrad Mizzi, hemmhekk jirriżulta wkoll l-isem tal-Ministru Konrad Mizzi brabta mal-Panama Papers. L-aħħar isem issemma wkoll ħafna drabi mill-medja tal-Partit Laburista huwa persuna li jkun ta' sikwit mistieden fuq dan l-istazzjon, il-Dr. Noel Buttigieg Cicluna. Nadaħħalna ismu kif tistgħu taraw lanqas fejn jidħol Dr. Noel Buttigieg Cicluna ma jirriżulta illi jissemma fil-Panama Papers. Dan biex nurukom dan eżerċizzju sempliċi ħafna li tistgħu tagħmlu intom jekk tidħlu fil-website ICIJ tniżlu daw l-ismijiet illi semmejna u mbagħad kif rajtu hemmhekk ma jirriżultawx illi jissemmew fil-Panama Papers. Dwar dan il-każ il-Prim Ministru Joseph Muscat mhux talli ma keċċiex lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri iżda lil Konrad Mizzi taħ promotion billi ħattru Ministru f'Kastilja u lil Keith Schembri żammu bħala iċ-Chief of Staff tiegħu. Sal-lum forsi kienaw min kien għadu qed jagħti ċans lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Forsi kienaw min kien għadu qed jgħid imma trid jiddeċiedi, imma tuħ ċans. Issa mhux aktar. Issa il-Prim Ministru iddeċida li jżommhom, iddeċida li ma jiddeċidix. Simon Busuttil bħala kap tal-Oppożizzjoni ressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern dwar dan l-akbar skandlu politiku ta' kull żmien, mozzjoni li kif mistenni minħabba li Muscat għandu maġġoranza fil-Parlament m'għaddiċ. Iżda waslet il-vuċi tal-poplu li dwar dan l-iskandlu jinsab diskustat. Illum Joseph Muscat rebaħ fil-Parlament imma tilef barra l-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista huwa gburi ħafna illi llum ta' vuċi lill-poplu Malti u Awċi. Tajna vuċi lin-nazzjonalisti, lill-laburisti, tajna vuċi lin-nies kollha li jridu jgħixu f'pajjiż Ewropew, demokratiku, imma fuq kollox pajjiż normali. Aħna tajna vuċi lil dawk in-nies illi ma jridux jgħixu f'pajjiż illi jħalli l-affarijiet il qegħdin nesperjenzaw għaddejjin ishom xejn mhu xejn. Min-naħa l-oħra, fid-dibattitu rajna deputati tal-Gvern in denial maqtuwa mir-realtà. Ftit ġranet wara li l-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern, l-eks deputat Laburista Marlene Farrugia, illum deputat indipendenti, resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Konrad Mizzi. Fuq din il-mozzjoni l-Prim Ministru Muscat rabat idejn id-deputati tiegħu billi ordnalhom biex kollha kemm huma jivvutaw favur Konrad Mizzi. Dan wara li esponenti ewlenin tal-istess Gvern fosthom il-Ministri Evarist Bartolo, Edward Cicluna u l-eks mexxej Laburista Alfred Sant insistew li Mizzi kellu jirriżenja. Fil-Parlament Marlene Farrugia kellha kliem ibes fil-konfront tal-Gvern u tal-Partit Laburista li sa ftit ilu kienet tagħmel parti minnu. Mhux sewwa
il-persuna li tingħata l-fiduċja tal-poplu. Ftit wara li tieħu l-poter, tiftaħ kumpanija fil-Panama. Għaliex il-mistoqsija li kulħadd jistaqsi hija kif għattilkom l-istorja tal-Ommu Malta. Għaliex fil-Panama? Għaliex tittaħbi minn pajjiżek? Għaliex inti Ministru tajnik dak l-onur? U inti lil Malta li hija ġurisdizzjoni finanzjarja tant meqjuma biex xogħol ta' qabel u ta' issa, inti tajta dik id-daqqa ta' ħarta. Għaliex inti ma żilx lil pajjiżek meta ġejt biex tażel. Għaliex? Ma kienx biżejjed. Iwa ma kienx biżejjed illi f'leġislatura sħiħa għaddew 3 snin minna. Kull fej kien dan il-Ministru, Projects Malta, Ene Malta, Enerġija u anke Saħħa. Kuntratti ikkuntrattjati fismi u fisimkom, kuntratti ta' miljuni kbar. Ma jiġux hawnhekk ħalli inti tkun taf x'qed tiġi kuntrattjat fuq ismek. Mhux biżejjed. Moment importanti fit-tmexxija tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien meta insista li għandu jkun hemm emendi fil-liġi għal bejħ taċ-ċittadinanza. Il-liġi dwar iċ-ċittadinanza hi liġi li tmiss il-bażiku ta' dak li aħna, għax kif spjega tajjeb kemm il-darba Simon Busuttil, iċ-ċittadinanza mhix fuljet b'ritratt tagħna imma isħubija f'nazzjon. Nazzjon li mhux kollezzjoni ta' nies f'territorju imma moviment bi spirtu kollettiv. Simon Busuttil wera it-triq il-qudiem. L-oppożizzjoni issuġġeriet tibdil bis-sens biex iċ-ċittadinanza tibqa' rabta mal-pajjiż mhux issir xirja, tibqa' impenn lejn Malta b'investiment li joħloq ix-xogħol u l-ġid fit-tul, mhux isir bejħ ta' malajr privat u bil-moħbi. Illi l-Gvern ifittex konsens fuq din il-liġi, illi jsejjaħ lill oppożizzjoni madwar mejda, impoġġu flimkien, illi taraw l-oġġezzjonijiet tagħna għamilnilkom ċara issa x'inhuma l-oġġezzjonijiet tagħna. Aħna lesti illi nitkellmu sakemm hemm parametri ċari li jkun hemm residenza qabel u li jkun hemm investiment mhux xiri. Qed ngħidulkom x'inhuma l-oġġezzjonijiet tagħna u aħna qed nappellaw għall-Gvern biex ipoġġi magħna madwar mejda u iva, ejja nagħmlu skema tajba. Ejja nagħmlu skema illi kollha nistgħu nivvutaw favur tagħha. Ejja nagħmlu skema li kollha nistgħu nkunu favur tagħha. Ejja nagħmlu skema li tkun tajba għal pajjiżna u mhux li tkun ħażina għal pajjiżna. Ejja nsibu konsens fuq din il-ħaġa. Nappellawlkom minn qalbna biex insibu konsens. Għax pajjiżna jixraqlu konsens speċjalment fuq xi ħaġa illi fil-fema tagħna, fil-fema meqjusa tagħna tista' tkun ta' dannu kbir għal pajjiżna. Fin-nuqqas però, Sur President, ikolli ngħid u b'dispjaċir ngħid, fin-nuqqas ta' konsens l-oppożizzjoni qed niddikjara b'mod ċar illum se tirriserva l-pożizzjoni tagħha u biex nuża frażi li anke jħobb juża l-Prim Ministru stess, aħna maħna se neskludu xejn. Il-Gvern Laburista jiftaħar b'ekonomija b'saħħitha. L-istatistika turi li l-ekonomija fl-aħħar xhur kibret b'6%. Minnu li joqsma bħalma huma dawk tal-gaming, tal-kostruzzjoni, tal-catering u tat-turiżmu komplew sejrin tajjeb, l-ekonomija żammet rankatura tajba grazzi għal bażi b'saħħitha li bena il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Iżda minn dan it-tkabbir ekonomiku mhux qed igawdi kulħadd. Il-ħaddiema b'paga medja jew anqas bdew ibatu tnaqqis reali fil-pagi tagħhom. Mill-elezzjoni l-hawn il-pagi medji jew anqas lanqas biss laħqu mal-għoli tal-ħajja. Dan huwa konfermat fil-Labour Force Survey li ħareġ fit-23 ta' Marzu li għadda u li huwa l-aħħar kwart tas-sena li għaddiet. Il-Labour Force Survey u stħarriġ dettaljat ħafna illi jsir fuq kampjun ta' 3200 familja jiġifieri madwar 8000 ruħ. Dan huwa kampjun kbir ħafna. U l-istħarriġ fuq il-pagi jsir fuq il-payslips fiżiċi tal-pagi u għalhekk dan jagħmel l-istħarriġ ta' min joqgħod fuqu ħafna. 78,000 ħaddiem jew nofs il-ħaddiema kollha mill-elezzjoni ġenerali l-hawn batew tnaqqis reali fil-pagi tagħhom għax iż-żidiet żgħar li kellhom lanqas biss laħqu mqar mal-għoli tal-ħajja. Il-Partit Nazzjonalista nieda dokument bil-viżjoni ekonomika tiegħu 145 proposta mifruxin f'20 priorità għall-ekonomija li taħdem għalik.
Id-dokument Ekonomija n-nies huwa l-ewwel pass fit-tfassil tal-politika ekonomika tal-Partit Nazzjonalista snin li ġejjin biex imbagħad fuqha jinbena l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija. Dan id-dokument huwa l-punt ta' tluq. Dan il-punt ta' tluq ifassal il-prijoritajiet li l-Partit Nazzjonalista jrid jaħdem fuqhom għat-tip ta' ekonomija li jixtieq għal pajjiżna, ekonomija n-nies, ekonomija illi taħdem għalik. Id-dokument Ekonomija n-nies mqassam fuq 5 elementi li jridu jsuqu l-ekonomija li tikber aktar, tikber b'mod sostenibbli u fuq sma ġodda u tikber għan-nies. Ekonomija li tippremja lil minu bil-għaqal, lil minu bieżel u lil min jistinka, mhux lil min għandu l-kuntatti anke korrotti man-nies fil-poter. Ekonomija li tgħin lill-businessman Malti jikber u jilħaq il-potenzjal tiegħu f'dinja ġdida, mhux javvanzaw biss il-businesses preferuti. Ekonomija li toħloq futur sabiħ għalina għat-tfal tagħna u għat-tfal tagħhom. Simon Busuttil jinsisti li mill-ekonomija għandu igawdi kulħadd u mhux biss il-ftit. Dan l-appell reġa' għamlu fid-diskors fil-Kunsill Ġenerali ta' tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Politika onesta hija wkoll fl-interess ekonomiku ta' pajjiżna għaliex in-nuqqas ta' politika onesta tfisser illi l-ekonomija b'saħħitha kemm b'saħħitha ma tkunx ekonomija għan-nies, imma tispiċċa tkun ekonomija għal ftit illi minna jiggwadanjaw biss il-ftit. Aħna rridu ekonomija illi tkun verament għal kulħadd, illi tagħti tassew opportunitajiet għal kulħadd, ekonomija li tkun tassew għan-nies. Għalhekk politika onesta tagħtik riżultati ekonomiċi aħjar illi minnhom jista' igawdi kulħadd u inti mhux biex tieħu xi ħaġa li tiegħek trid tispiċċa tal-lab tal-politiku kif ġabna dan il-gvern. L-ambjent fuq net tal-aġenda tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Ħafna nies jistaqsu jekk l-enfasi ġdida li qed jagħmel fil-politika Maltija l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil fuq l-ambjent u l-indafa politika iwaslux biex jirbaħ elezzjoni ġenerali. Hija mistoqsija li jagħmlu dawk li jafu li hawn min jivvota skont jekk il-gvern ikunx taħ xi biċċa mill-ambjent biex igawdija u biss u li hawn uħud jivvotaw skont jekk il-gvern ikunx tom xi ħaġa li ma ħaqhomx. Iżda llum għexieren ta' eluf ta' nies ġenwini qed jindunaw li l-korruzzjoni teqret l-ambjent kif juri mqar il-ftehim li sar f'minuta ma' spekulatur mill-Ġordan biex jieħu b'xejn biċċa art verġni faċċata tal-baħar. Dwar l-ambjent il-Partit Nazzjonalista fuq direzzjoni ta' Simon Busuttil sejjaħ konferenza nazzjonali dwar dan is-suġġett u ressaq dokument bi proposti dwar dan. Id-dokument Idea Ambjent illi jiġbor fih madwar 100 proposta ambjentali jiffoka fuq diversi setturi ambjentali fosthom l-ambjent bħala priorità, l-istrateġija ambjentali fit-tul, il-ġid komuni u l-governanza tajba. Ejja nifqu mit-tiġrija lejn il-qiegħ, ejja nopru impensot biex inħarsu l-ambjent, ejja nagħtu vuċi soda lil dawk li huma ġenwini fuq l-ambjent, ejja nopru tama ġdida għal kwalità ta' ħajja aħjar. Simon Busuttil saħaq li l-Partit Nazzjonalista jista' jkun favur l-ambjent u jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Iva, nistgħu nkunu favur l-ambjent u nirbħu l-elezzjoni ġenerali. Għaliex hemm ħafna nies li huma favur l-ambjent. Hemm ħafna nies jaqblu ma dak li qed ngħidu aħna. Hemm ħafna nies illi jafu illi dak li għad jien illum jagħmel sens u jekk jagħmel sens jaqblu miegħu. U allura l-lesti illi jappoġġjawna f'dak illi jagħmel sens. Il-proprjetà pubblika mhijiex il-proprjetà tal-gvern, mhijiex il-proprjetà ta' Joseph Muscat. Il-proprjetà pubblika hija tagħna il-koll. U għandek titratta bħala gwardjan tal-proprjetà pubblika. U mhux il-gvern jaqbad u juża il-proprjetà pubblika daqs li kieku kienet tiegħu. L-attak sfrenat ma jaqta xej fuq l-ambjent ta' pajjiżna, qisu l-ambjent ma jispiċċa qatt jew nkella qiegħed hemm għal dejjem. Aqtawha din illi għamiltu sfreġju sħiħ mill-ambjent. Iva, diġà kien hemm diffikultajiet illi imparti aħna wkoll responsabbli miegħu. Imma ejja naqtaw linja, ejja ngħidu isma' l-ambjent mhux tagħna, l-ambjent tat-tfal tagħna, ejja nibdew neħdu ħsibu flimkien darba l dejjem.
it-traffiku hi waħda mill-problemi ewlenin illi n-nies iħabtu wiċċhom magħha ta' kuljum. Il-Partit Nazzjonalista għadu kif ressaq proposti dwar it-traffiku. Dwar it-traffiku, il-Partit Nazzjonalista nieda dokument b'35 proposta konkreta b'soluzzjonijiet fl-immedjata traffiku f'pajjiżna. Dan id-dokument fih diversi inċentivi wkoll li huma indirizzati biex iħajru lil pubbliku biex juża sistemi alternattivi ta' trasport. Dan id-dokument u l-frott ta' proċess sħiħ ta' konsultazzjoni ma' diversi entitajiet u stakeholders fis-settur. 35 proposta konkreta mill-oppożizzjoni, mhux mill-gvern, mill-oppożizzjoni li nistgħu innaqsu traffiku illum. Mhux xentej oħra meta nkunu fil-gvern, mhux 5 snin oħra, illum. Proposti konkreti. Proposti konkreti anki għaliex għandna Ministru ta' traffiku, skużawni, ta' trasport, illi huwa għal kollox inkompetenti. Jiġifieri dan fit 3 snin it-traffiku mhux naqsu, jirnexxielu jżidu. Dan il-Ministru tant mar nexxilux fuq it-traffiku illi laqqas rapport tiegħu stess il-Kummissjoni Ewropea kif qalet martes nhar il-ġimgħa għadha kif qalet li Malta lanqas rapport bi pjan tagħha uffiċjali dwar kif ser tittekili għat-traffiku għadha ma għamlet. Immaġinaw ftit, f'pajjiżna mhux il-Gvern joħroġ b'rapport bil-proposti bis-soluzzjonijiet, imma l-oppożizzjoni toħroġ bil-soluzzjonijiet. L-Gvernar tajjeb ukoll u fuq net tal-aġenda tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Simon Busuttil nieda dokument importanti l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'Malta b'109 proposti għall-Gvernar tajjeb biex kif inhu t-titlu stess tad-dokument nibnu fiduċja ġdida fil-politika. Illum qegħdin nikdbu paġna ġdida fl-istorja politika ta' dan il-partit, fl-istorja politika ta' dan il-pajjiż. Illum qegħdin nippreżentaw dokument illi huwa dokument differenti, dokument li jagħti nifs tassew ġdid, dokument illi jagħti tassew il-bidla li rridu n-nies. Id-dokument huwa fl-aqwa linja mal-iżviluppi tajbin fil-politika demokratika u libera, jiġifieri dawk l-iżviluppi li jgħaddu l-poter minn idejn il-politiċi direttament għal idejn in-nies u għal ant laqdiet li jiffurmaw in-nies, is-soċjetà ċivili u għal ant il-korpi li jiddefendu lin-nies, l-istituzzjonijiet indipendenti tal-Istat. L-istituzzjonijiet irridu nagħmluhom tassew istituzzjonijiet awtonomi kemm taħt gvern nazzjonalista imma anki taħt gvern laburista. U allura rridu norbtu mhux biss lill Partit Nazzjonalista bl-standards għoljin, imma rridu norbtu darba l dejjem lill Partit Laburista wkoll. Għaliex jekk mhumiex kapaċi jintrabtu huma ma' standards għolja, allura tajjeb illi norbtuhom aħna. Dan huwa dokument illi huwa għaż-żgħażagħ tagħna. Għaliex qiegħed juri kif għandha ssir il-politika minn issa il qudiem. Iż-żgħażagħ tagħna sfortunatament illum qegħdin jaraw gvern illi jaqtalhom qalbhom mill-politika, illi jgħidilhom tħarsux lejn il-politika, illi jgħidilhom tassoċjawx ruħkom mal-politika. Dan hu dokument li l-żgħażagħ jgħidilhom il-politika hija għalikom ukoll. Idħlu fil-politika u għamlu differenza. Din hija l-bidla illi rridu n-nies tassew. Din hija l-bidla illi jeħtieġ f'dan il-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista m'għandux xi monopolju tal-idejat biex il-poter jgħaddi f'idejn in-nies, imma bħalissa qed naraw propju l-maqlub. Għalhekk id-dokument li nieda Simon Busuttil huwa fl-aqwa tradizzjoni tad-demokrazija libera u rispons f'waqtu għal dak li qed naraw jiġri madwarna bħalissa. Bija kap, l-għażla hija ċara. Irridu nkunu korretti. Dik hi l-unika triq tagħna. Jien nirrifjuta illi nirbaħ kontra Joseph Muscat billi nkun maħmudx daqsu jew aktar minnu. Jien irrid illi nirbaħ kontra Joseph Muscat billi nuri illi kapaċi nkun korrett iktar minnu. Mhux korrott, imma korrett. Dik hija d-differenza. Iffaċċjat minn każijiet li bis-suspetti li joħolqu inawru l-fiduċja tan-nies fil-politika, Simon Busuttil ħa azzjoni immedjata fejn involuti kien hemm nies fih dan il-Partit Nazzjonalista.
Dan għamlu kemm fil-każ li fih hemm ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono bl-akkużi li qed isiru fil-konfront tiegħu, kif ukoll wara akkużi li saru fil-konfront ta' dak li llum huwa l-eks deputat nazzjonalista Joe Cassar. F'dan, Simon Busuttil wara differenza kbira mill-politika ta' Joseph Muscat. Huwa ċara l kulħadd li f'din il-ġrajja Simon Busuttil ħa azzjoni proattiva ma għadx jistenna l-ġrajiet iseħħu imma aġixxa dwarhom minn qabel. Fejn kellna d-diffikultajiet iffaċċjajnihom, fejn rajna li min naħa tagħna għamel ħażin ikkorreġejnihom u ħadna azzjoni wkoll ma bżajniex għaliex honesty is the best policy. Aħna maħniex maħmuġin, aħna differenti u lesti inwedu gvern differenti minn dan il-gvern maħmuġ. Dik hija t-tip ta' governanza illi għandu bżonn pajjiżna. U rrid nispjegalkom illi politika onesta mhijiex xi ħaġa fl-arja u mhijiex kwistjoni biss ta' governanza. Politika onesta hija xi ħaġa konkreta, xi ħaġa illi minna jistgħu igawdu n-nies. Politika onesta pereżempju twassal għal istituzzjonijiet b'saħħithom. Istituzzjonijiet li jkunu hemm biex jiddefendu lilek, mhux biex jiddefendu lill-gvern, mhux biex jgħattu lill-gvern, imma biex jieħdu azzjoni. Kif jista' jkun f'pajjiżna illi fuq l-iskandlu ta' Panama il-Kummissarju tal-Pulizija ma jibdiex investigazzjoni meta għandek każ b'suspetti kbar ta' korruzzjoni tinten, meta għandek każ b'suspetti kbar ta' ħasil ta' flus għax li jint tintrabat li tpoġġi €1,000,000 f'kont bankarju fil-Panama kull sena hija riħa ta' korruzzjoni u xejn aktar. Fejn huma l-pulizija? Għaliex mhumiex qegħdin jiċċaqalqu l-pulizija? U allura politika onesta hija fl-interess tiegħek għax tagħtik istituzzjonijiet tassew indipendenti, tassew illi jħarsu l-interess tiegħek, tassew li jkunu hemmhekk biex jipproteġuk, mhux jiġi pereżempju insiru nafu li ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru għamel din l-istruttura kollha biex ma jħallas it-taxxa f'pajjiżna u ma nisimgħu xejn. Fejn hu l-Kummissarju tat-Taxxi Interni? X'investigazzjoni inbdiet? Meta dan huwa l-iktar persuna viċin tal-Gvern, viċin tal-Prim Ministru. Kif il-Prim Ministru jippretendi illi intom tħallsu t-taxxi jekk minnu Chief of Staff tiegħu qiegħed jitħalla jagħmel dawn l-istrutturi? Il-ħidma ta' Simon Busuttil tkompli, il-ħidma għal Malta ħjar. Il-Partit Nazzjonalista fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika issa qiegħed kważi ras imbras mal-Partit Laburista. Mhux ta' bxejn illi il-Partit Nazzjonalista qiegħed juri illi huwa f'pożizzjoni illi l-elezzjoni li ġejja fejn qabel kulħadd tista' tgħid kien jgħid intkom għandkom 10 snin fl-oppożizzjoni, forsi 15-il sena wkoll. Nissa tkellmu man-nies hemm barra u raw kif jaħsbuha. Il-Partit Nazzjonalista jagħtaw, il-Partit Nazzjonalista se joffri sfida, il-Partit Nazzjonalista huwa forza relevanti f'pajjiżna. Imma l-isfida tiegħi issa mhix biss li nwiegħed Partit Nazzjonalista differenti, imma li nwedu wkoll gvern differenti. Dik hi il-weda illi jien irrid nagħmel ċara llum. Illi nwiegħed gvern differenti. Gvern differenti mill-amministrazzjonijiet nazzjonalisti tal-passat, imma ċertament gvern differenti mill-gvern illi għandna illum. Gvern differenti li jkun mibni fuq ħaġa waħda. Ikun mibni fuq dak. Politika onesta. Fatta okkażjonijiet Simon Busuttil kien il-vuċi tan-nies bħal meta din is-sena wassal il-vuċi ta' 20 ta' eluf ta' Maltin u Awċini ta' kulur politiku differenti illi niżlu fit-toroq jipprotestaw kontra l-aġir tal-Prim Ministru quddiem l-iskandlu tal-Panama. Fġieħ is-sewwa, fġieħ il-ġurament ta' lealtà lejn il-Kostituzzjoni illi ħadd fġieħ l-interess nazzjonali. Itla il-barra issa qabel ma ssir aktar ħsara lil pajjiż. L-Australia Hall
il-Cafe Premier, iż-żjara moħbija fl-Azerbajġan, l-iskandlu Gaffarena, l-art ta' Zonqor, u issa il-kumpaniji sigriti fil-Panama u f'kull wieħed minn dawn l-iskandli għandek jew il-firma jew it-timbru ta' Joseph Muscat. Mela hekk sew, għandna Prim Ministru illi jiftaħar li huwa salesman u issa għandna Ministru tiegħu u Chief of Staff tiegħu illi jiftaħru illi huma sensara. Mela wieħed qiegħed ibih u tnejn l-oħra qegħdin jieħdu s-senserija. Din il-pjazza ta' Kastilja illum qegħdin jidwu mill-ġdid il-kliem ta' Rużar Briffa, il-kliem immortali tiegħu. Il-folla għamed f'daqqa u għajtet jien Maltija, miskin min ikasbarni, miskin min jitħabbija. Malta aħjar hija Malta fejn min imexxi jaqdi mhux jinqeda. Malta aħjar fejn kulħadd iħoss li hu parti minn pajjiż wieħed fejn dawk li jkunu qed imexxu jkunu qed jaqdu lil kulħadd, mhux Malta fejn dawk li jkunu qed imexxu jaqdu lilhom infushom. Malta aħjar għax ikollha pjan għal ħolqien tax-xogħol, pagi tajbin. Malta aħjar fejn kulħadd ikun taħt l-istess liġi u ġustizzja. Hekk tkun Malta aħjar din il-missjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, il-messaġġ ta' politika onesta. Jiena wett u b'umiltà jidhirli li qiegħed nagħti Partit Nazzjonalista differenti. Imma llum qiegħed inwiegħed ukoll u determinat illi nagħti gvern għal pajjiżna differenti. Differenti għaliex ikun mibni fuq l-onestà. Differenti għaliex honesty is the best policy. Differenti għaliex politika onesta jaqbillek int, tgawdi int, tmur tajjeb int u mhux il-korrott. Differenti għaliex kun gvern illi mhux qiegħed hemm biex jirbaħ l-elezzjoni. Joseph Muscat dik kienet il-missjoni ta' ħajtu, illi jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Problema kienet illi la darba rebaħa ma kellux idea ta' x'ser jagħmel wara. Ħlief illi jiffangaw dawk tal-qalba. Jiena ma nwettx u mhix il-missjoni tiegħi illi aħna nirbħu l-elezzjoni ġenerali. Il-missjoni tiegħi hi illi natfu is-sistema politika f'pajjiżna. U għax ser innatfu is-sistema politika f'pajjiżna, allura iva ser nirbħu l-elezzjoni ġenerali. U allura jiena nistidinkom illi f'din il-missjoni tinaqdu miegħi. Ejja nidħlu f'din il-kamra mudlama. Ejja niftu il-bibien u twieqi ta' din il-kamra mudlama biex jidħol fiha id-dawl, sabiex nitfgħu id-dawl fejn hemm id-dlam, sabiex tidħol fiha l-arja friska, sabiex innatfu din il-kamra mit-tajn kbir, mill-ħmiġ kbir, mill-insulti, mill-konfrontazzjoni, mill-ġlied. Ejja nidħlu f'din il-kamra, ejja nnatfuha, ejja nuru li nistgħu nagħmlu politika differenti għaliex dik hi il-politika illi jisħoqlu il-poplu Malti u Awċi. Mhux mill-gvern, mill-oppożizzjoni li nistgħu innaqsu t-traffiku illum. Mhux xentej oħra meta nkunu fil-gvern, mhux 5 snin oħra, illum. Proposti konkreti u anki għaliex għandna Ministru ta' traffiku, skużawni, ta' trasport, illi huwa għal kollox inkompetenti. Jiġifieri dan fit-3 snin it-traffiku mhux naqsu, xilu jżidu. Dan il-Ministru
tant mar nexxilux fuq it-traffiku illi laqqas rapport tiegħu stess il-Kummissjoni Ewropea kif qalet Martes nhar il-ġimgħa għadha kif qalet li Malta lanqas rapport bi pjan tagħha uffiċjali dwar kif ser tittekilja t-traffiku għadha ma għamlet. Immaġinaw ftit, f'pajjiżna mhux il-Gvern joħroġ b'rapport bil-proposti bis-soluzzjonijiet, imma l-oppożizzjoni toħroġ bil-soluzzjonijiet. L-Gvernar tajjeb ukoll u fuq netta l-aġenda tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Simon Busuttil nieda dokument importanti l-ewwel wieħed tat-tip tiegħu f'Malta b'109 proposti għall-Gvernar tajjeb biex kif inhu t-titlu stess tad-dokument nibnu fiduċja ġdida fil-politika. Illum qegħdin nikdbu paġna ġdida fl-istorja politika ta' dan il-partit, fl-istorja politika ta' dan il-pajjiż. Illum qegħdin nippreżentaw dokument illi huwa dokument differenti, dokument li jagħti nifs tassew ġdid, dokument illi jagħti tassew il-bidla li rridu n-nies. Id-dokument huwa fl-aqwa linja mal-iżviluppi tajbin fil-politika demokratika u libera, jiġifieri dawk l-iżviluppi li jgħaddu l-poter minn id-dejn il-politiċi direttament għal idejn in-nies u għal ant laqdiet li jiffurmaw in-nies, is-soċjetà ċivili u għal ant il-korpi li jiddefendu lin-nies, l-istituzzjonijiet indipendenti tal-Istat. L-istituzzjonijiet irridu nagħmluhom tassew istituzzjonijiet awtonomi kemm taħt gvern nazzjonalista imma anki taħt gvern laburista. U allura rridu norbtu mhux biss lill Partit Nazzjonalista bl-istandards għoljin imma rridu norbtu darba l dejjem lill Partit Laburista wkoll. Għaliex jekk mhumiex kapaċi jintrabtu huma ma' standards għolja, allura tajjeb illi norbtuhom aħna. Dan huwa dokument illi huwa għaż-żgħażagħ tagħna għaliex qiegħed juri kif għandha ssir il-politika minn issa il quddiem. Iż-żgħażagħ tagħna sfortunatament illum qegħdin jaraw gvern illi jaqtalhom qalbhom mill-politika, illi jgħidilhom tħarsux lejn il-politika, illi jgħidilhom tassoċjawx ruħkom mal-politika. Dan hu dokument li l-żgħażagħ jgħidilhom il-politika hija għalikom ukoll. Idħlu fil-politika u għamlu differenza. Din hija l-bidla illi rridu n-nies tassew. Din hija l-bidla illi jeħtieġ f'dan il-pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista m'għandux xi monopolju tal-idejat biex il-poter jgħaddi f'idejn in-nies imma bħalissa qed naraw propju l-maqlub. Għalhekk id-dokument li nieda Simon Busuttil huwa fl-aqwa tradizzjoni tad-demokrazija libera u rispons f'waqtu għal dak li qed naraw jiġri madwarna bħalissa. Bija kap l-għażla hija ċara. Irridu nkunu korretti. Dik hi l-unika triq tagħna. Jien nirrifjuta illi nirbaħ kontra Joseph Muscat billi nkun maħmux daqsu jew aktar minnu. Jien irrid illi nirbaħ kontra Joseph Muscat billi nuri illi kapaċi nkun korrett iktar minnu. Mhux korrott, imma korrett. Dik hija d-differenza. Iffaċċjat minn każijiet li bis-suspetti li joħolqu inawru l-fiduċja tan-nies fil-politika, Simon Busuttil ħa azzjoni immedjata fejn involuti kien hemm nies fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dan għamlu kemm fil-każ li fih hemm ir-raġel tal-eks Ministru Giovanna De Bono bl-akkużi li qed isiru fil-konfront tiegħu, kif ukoll wara akkużi li saru fil-konfront ta' dak li llum huwa l-eks Deputat Nazzjonalista Joe Cassar. F'dan, Simon Busuttil wara differenza kbira mill-politika ta' Joseph Muscat. Huwa ċara l kulħadd li f'din il-ġrajja Simon Busuttil ħa azzjoni proattiva ma għadx jistenna l-ġrajiet iseħħu imma aġixxa dwarhom minn qabel. Fejn kellna d-diffikultajiet iffaċċjajnihom, fejn rajna li min naħa tagħna għamel ħażin ikkoreġejnihom u ħadna azzjoni wkoll ma bżajniex għaliex honesty is the best policy. Aħna maħniex maħmuġin, aħna differenti u lesti inwedu gvern differenti minn dan il-gvern maħmuġ. Dik hija t-tip ta' governanza illi għandu bżonn pajjiżna. U rrid nispjegalkom illi politika onesta mhijiex xi ħaġa fl-arja u mhijiex kwistjoni biss ta' governanza. Politika onesta hija xi ħaġa konkreta, xi ħaġa illi minnha jistgħu igawdu n-nies.
Politika onesta pereżempju twassal għal istituzzjonijiet b'saħħithom. Istituzzjonijiet b'saħħithom, istituzzjonijiet li jkunu hemm biex jiddefendu lilek, mhux biex jiddefendu lill-gvern, mhux biex jagħtu lill-gvern, imma biex jieħdu azzjoni. Kif jista' jkun f'pajjiżna illi fuq l-iskandlu ta' Panama il-kummissarju tal-Pulizija ma jibdiex investigazzjoni meta għandek każ b'suspetti kbar ta' korruzzjoni tinten, meta għandek każ b'suspetti kbar ta' ħasil ta' flus għax li jint tintrabat li tpoġġi €1,000,000 f'kont bankarju fil-Panama kull sena hija riħa ta' korruzzjoni u xejn aktar. Fejn huma l-pulizija? Għaliex mhumiex qegħdin jiċċaqalqu l-pulizija? Għatu tnaqqis reali fil-pagi tagħhom mill-elezzjoni l-hawn il-pagi medji jew anqas lanqas biss laħqu mal-għoli tal-ħajja. Dan huwa konfermat fil-Labour Force Survey li ħareġ fit-23 ta' Marzu li għadda u li huwa l-aħħar kwart tas-sena li għaddiet. Il-Labour Force Survey u stħarriġ dettaljat ħafna illi jsir fuq kampjun ta' 3200 familja jiġifieri madwar 8000 ruħ. Dan huwa kampjun kbir ħafna. U l-istħarriġ fuq il-pagi jsir fuq il-payslips fiżiċi tal-pagi u għalhekk dan jagħmel l-istħarriġ ta' min joqgħod fuqu ħafna. 78,000 ħaddiem jew nofs il-ħaddiema kollha mill-elezzjoni ġenerali l-hawn batew tnaqqis reali fil-pagi tagħhom għax iż-żidiet żgħar li kellhom lanqas biss laħqu mqar mal-għoli tal-ħajja. Il-Partit Nazzjonalista nieda dokument bil-viżjoni ekonomika tiegħu 145 proposta mifruxin f'20 priorità għall-ekonomija li taħdem għalik. Id-dokument Ekonomija n-nies huwa l-ewwel pass fit-tfassil tal-politika ekonomika tal-Partit Nazzjonalista snin li ġejjin biex imbagħad fuqha jinbena l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija. Dan id-dokument huwa l-punt ta' tluq. Dan il-punt ta' tluq ifassal il-prijoritajiet li l-Partit Nazzjonalista jrid jaħdem fuqhom għat-tip ta' ekonomija li jixtieq għal pajjiżna, ekonomija n-nies, ekonomija illi taħdem għalik. Id-dokument Ekonomija n-nies mqassam fuq 5 elementi li jridu jisuqu l-ekonomija li tikber aktar, tikber b'mod sostenibbli u fuq sma ġodda u tikber għan-nies. Ekonomija li tippremja lil minu bil-għaqal, lil minu bieżel u lil min jistinka, mhux lil min għandu l-kuntatti anke korrotti man-nies fil-poter. Ekonomija li tgħin lill-businessman Malti jikber u jilħaq il-potenzjal tiegħu f'dinja ġdida. Mhux javvanzaw biss il-businesses preferuti. Ekonomija li toħloq futur sabiħ għalina għat-tfal tagħna u għat-tfal tagħhom. Simon Busuttil jinsisti li mill-ekonomija għandu igawdi kulħadd u mhux biss il-ftit. Dan l-appell reġa' għamlu fid-diskors fil-Kunsill Ġenerali ta' tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Politika onesta hija wkoll fl-interess ekonomiku ta' pajjiżna għaliex in-nuqqas ta' politika onesta tfisser illi l-ekonomija b'saħħitha kemm b'saħħitha ma tkunx ekonomija għan-nies, imma tispiċċa tkun ekonomija għal ftit illi minna jiggwadanjaw biss il-ftit. Aħna rridu ekonomija illi tkun verament għal kulħadd, illi tagħti tassew opportunitajiet għal kulħadd, ekonomija li tkun tassew għan-nies. Għalhekk politika onesta tagħtik riżultati ekonomiċi aħjar illi minnhom jista' igawdi kulħadd u inti mhux biex tieħu xi ħaġa li tiegħek trid tispiċċa tal-lab tal-politiku kif ġabna dan il-gvern. L-ambjent u fuq net tal-aġenda tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Ħafna nies jistaqsu jekk l-enfasi ġdida li qed jagħmel fil-politika Maltija l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Simon Busuttil fuq l-ambjent u l-indafa politika iwaslux biex jirbaħ elezzjoni ġenerali. Hija mistoqsija li jagħmlu dawk li jafu li hawn min jivvota skont jekk il-gvern ikunx taħxi biċċa mill-ambjent biex igawdija u biss u li hawn uħud jivvotaw skont jekk il-gvern ikunx tom xi ħaġa li ma ħaqhomx. Iżda llum għexieren ta' eluf ta' nies ġenwini qed jindunaw li l-korruzzjoni teqret l-ambjent kif juri mqar il-ftehim li sar f'minuta ma' spekulatur mill-Ġordan biex jieħu b'xejn biċċa art verġni faċċata tal-baħar. Dwar l-ambjent il-Partit Nazzjonalista fuq direzzjoni ta' Simon Busuttil sejjaħ konferenza nazzjonali dwar dan is-suġġett u ressaq dokument bi proposti dwar dan. Id-dokument Idea Ambjent illi jiġbor fih madwar 100 proposta ambjentali jiffoka fuq diversi setturi ambjentali fosthom l-ambjent bħala priorità, l-istrateġija ambjentali fit-tul, il-ġid komuni u l-governanza tajba.
ejja nifqu mit-tiġrija lejn il-qieħ, ejja nopru impensot biex inħarsu l-ambjent, ejja natu vuċi soda lil dawk li huma ġenwini fuq l-ambjent, ejja nopru tama ġdida għal kwalità ta' ħajja aħjar. Simon Busuttil saħaq li l-Partit Nazzjonalista jista' jkun favur l-ambjent u jirbaħ l-elezzjoni li jmiss. Iva, nistaw nkunu favur l-ambjent u nirbħu l-elezzjoni ġenerali. Għaliex hemm ħafna nies li huma favur l-ambjent. Hemm ħafna nies jaqblu ma dak li qed ngħidu aħna. Hemm ħafna nies illi jafu illi dak li għad jien illum jagħmel sens u jekk jagħmel sens jaqblu miegħu. U allura lesti illi jappoġġjawna dak illi jagħmel sens. Il-proprjetà pubblika mhijiex il-proprjetà tal-gvern, mhijiex il-proprjetà ta' Joseph Muscat. Il-proprjetà pubblika hija tagħna il-koll. U għandek titratta bħala gwardjan tal-proprjetà pubblika. U mhux il-gvern jaqbad u juża il-proprjetà pubblika daqs li kieku kienet tiegħu. L-attak sfrenat ma jaqta xej fuq l-ambjent ta' pajjiżna, qisu l-ambjent ma jispiċċa qatt jew nkella qiegħed hemm għal dejjem. Aqtawha din illi għamiltu sfreġju sħiħ mill-ambjent. Iva, diġà kien hemm diffikultajiet illi imparti aħna wkoll responsabbli miegħu. Imma ejja naqtaw linja, ejja ngħidu isma' l-ambjent mhux tagħna, l-ambjent tat-tfal tagħna, ejja nibdew neħdu ħsibu flimkien darba l dejjem. Il-traffiku i waħda mill-problemi ewlenin illi n-nies iħabtu wiċċhom magħha ta' kuljum. Il-Partit Nazzjonalista għadu kif ressaq proposti dwar it-traffiku. Dwar it-traffiku, l-Partit Nazzjonalista nieda dokument b'35 proposta konkreta b'soluzzjonijiet fl-immedjata traffiku f'pajjiżna. Dan id-dokument fih diversi inċentivi wkoll li huma indirizzati biex iħajru lil pubbliku biex juża sistemi alternattivi ta' trasport. Dan id-dokument u l-frott ta' proċess ħieħ ta' konsultazzjoni ma' diversi entitajiet u stakeholders fis-settur. 35 proposta konkreta mill-oppożizzjoni. Il-Konrad Mizzi u lil-Keach Kembri iżda lil Konrad Mizzi taħ promotion billi ħatru Ministru f'Kastilja u lil-Keach Kembri żammu bħala Chief of Staff tiegħu. Sal-lum forsi kienaw min kien għadu qed jagħti ċans lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Forsi kienaw min kien għadu qed jgħid imma trid jiddeċiedi, imma tuħ ċans. Issa mhux aktar. Issa il-Prim Ministru iddeċida li jżommhom. Iddeċida li ma jiddeċidix. Simon Busuttil bħala kap tal-Oppożizzjoni ressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern dwar dan l-akbar skandlu politiku ta' kull żmien, mozzjoni li kif mistenni minħabba li Muscat għandu maġġoranza fil-Parlament m'għaddiċ. Iżda waslet il-vuċi tal-poplu li dwar dan l-iskandlu jinsab diskustat. Illum Joseph Muscat rebaħ fil-Parlament imma tilef barra l-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista huwa gburi ħafna illi llum ta' vuċi lill-poplu Malti u Awċi. Tajna vuċi lin-nazzjonalisti, lill-laburisti, tajna vuċi lin-nies kollha li jridu jgħixu f'pajjiż Ewropew, demokratiku, imma fuq kollox pajjiż normali. Aħna tajna vuċi lil dawk in-nies illi ma jridux jgħixu f'pajjiż illi jħalli l-affarijiet il qegħdin nesperjenzaw għaddejjin ishom xejn mhu xejn. Min-naħa l-oħra, fid-dibattitu rajna deputati tal-gvern in denial maqtuwa mir-realtà. Ftit ġranet wara li l-Partit Nazzjonalista ressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Gvern, l-eks deputat Laburista Marlin Farrugia, illum deputat indipendenti, resqet mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Konrad Mizzi. Fuq din il-mozzjoni l-Prim Ministru Muscat rabat idejn id-deputati tiegħu billi ordnalhom biex kollha kemm huma jivvutaw favur Konrad Mizzi. Dan wara li esponenti ewlenin tal-istess gvern fosthom il-Ministri Evarist Bartolo, Edward Cicluna u l-eks mexxej Laburista Alfred Sant insistew li Mizzi kellu jirriżenja. Fil-Parlament Marlin Farrugia kellha kliem ibes fil-konfront tal-Gvern u tal-Partit Laburista li sa ftit ilu kienet tagħmel parti minnu. Mhux sewwa il-persuna li tingħata l-fiduċja tal-poplu. Ftit wara li tieħu l-poter. Tiftaħ kumpanija fil-Panama. Għaliex il-mistoqsija li kulħadd jistaqsija hija kif għattilkom l-istorja tal-Omm u Malta. Għaliex fil-Panama? Għaliex tittaħbi minn pajjiżek? Għaliex inti Ministru tajnik dak l-unur?
U inti lil Malta li hija ġurisdizzjoni finanzjarja tant meqjuma bix-xogħol ta' qabel u ta' issa, inti tajta dik id-daqqa ta' ħarta. Għaliex inti ma żilx lil pajjiżek meta ġejt biex tagħżel. Għaliex? Ma kienx biżejjed. Iwa ma kienx biżejjed illi f'leġislatura sħiħa għaddew 3 snin minna. Kull fej kien dan il-Ministru, Projects Malta, Ene Malta, Enerġija u anke Saħħa. Kuntratti ikkuntrattjati fismi u fisimkom, kuntratti ta' miljuni kbar. Ma jiġux hawnhekk ħalli inti tkun taf x'qed jiġi kkuntrattjat fuq ismek. Mhux biżejjed. Moment importanti fit-tmexxija tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil kien meta insista li għandu jkun hemm emendi fil-liġi għal bejħ taċ-ċittadinanza. Il-liġi dwar iċ-ċittadinanza hi liġi li tmiss il-bażiku ta' dak li aħna, għax kif spjega tajjeb kemm il-darba Simon Busuttil, iċ-ċittadinanza mhix fuljet b'ritratt tagħna imma isħubija f'nazzjon. Nazzjon li mhux kollezzjoni ta' nies f'territorju imma moviment bi spirtu kollettiv. Simon Busuttil wera it-triq il-qudiem. L-oppożizzjoni issuġġeriet tibdil bis-sens biex iċ-ċittadinanza tibqa' rabta mal-pajjiż mhux issir xirja, tibqa' impenn lejn Malta b'investiment li joħloq ix-xogħol u l-ġid fit-tul, mhux isir bejħ ta' malajr privat u bil-moħbi. Illi l-Gvern ifittex konsens fuq din il-liġi, illi jsejjaħ lill oppożizzjoni madwar mejda, impoġġu flimkien, illi taraw l-oġġezzjonijiet tagħna għamilnilkom ċara issa x'inhuma l-oġġezzjonijiet tagħna. Aħna lesti illi nitkellmu sakemm hemm parametri ċari li jkun hemm residenza qabel u li jkun hemm investiment mhux xiri. Qed ngħidulkom x'inhuma l-oġġezzjonijiet tagħna u aħna qed nappellaw għall-Gvern biex ipoġġi magħna madwar mejda u iva, ejja nagħmlu skema tajba. Ejja nagħmlu skema illi kollha nistgħu nivvutaw favur tagħha. Ejja nagħmlu skema li kollha nistgħu nkunu favur tagħha. Ejja nagħmlu skema li tkun tajba għal pajjiżna u mhux li tkun ħażina għal pajjiżna. Ejja nsibu konsens fuq din il-ħaġa. Nappellawlkom minn qalbna biex insibu konsens. Għax pajjiżna jixraqlu konsens speċjalment fuq xi ħaġa illi fil-fema tagħna, fil-fema meqjusa tagħna tista' tkun ta' dannu kbir għal pajjiżna. Fin-nuqqas però, Sur President, ikolli ngħid u b'dispjaċir ngħid, fin-nuqqas ta' konsens l-oppożizzjoni qed niddikjara b'mod ċar illum se tirriserva l-pożizzjoni tagħha u biex nuża frażi li anke jħobb juża l-Prim Ministru stess, aħna maħna se neskludu xejn. Il-Gvern Laburista jiftaħar b'ekonomija b'saħħitha. L-istatistika turi li l-ekonomija fl-aħħar xhur kibret b'6%. Minnu li joqsma bħalma huma dawk tal-gaming, tal-kostruzzjoni, tal-catering u tat-turiżmu komplew sejrin tajjeb, l-ekonomija żammet rankatura tajba grazzi għal bażi b'saħħitha li bena il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Iżda minn dan it-tkabbir ekonomiku mhux qed igawdi kulħadd. Il-ħaddiema b'paga medja jew anqas bdew numru ta' nisa jipparteċipaw fil-partit. It-tim ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għandu 7 min nies, 3 minnhom huma nisa. Matul it-3 snin li għaddew, Simon Busuttil iżamm kuntatt kontinwu ma' setturi differenti tas-soċjetà Maltija: il-ħaddiema, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti, l-istudenti, is-self-employed, l-għaqdiet tal-ħaddiema u ta' min ħaddem. Dan seħħ fuq pedamenti importanti oħra li bena Simon Busuttil bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Il-policy forums illi jiffukaw fuq setturi differenti, l-ambjent, l-ekonomija u x-xogħol, it-tiġdid soċjali, is-saħħa, l-affarijiet Ewropej u barranin, il-kultura u l-kreattività, il-ġustizzja u l-intern, għawdex, l-edukazzjoni u l-viżjoni fit-tul għall-politika tal-Partit Nazzjonalista. F'pajjiżna mdorrijin li l-partiti politiċi ewlenin joħorġu bil-proposti tagħhom lejliet l-elezzjoni ġenerali, mhux hekk qed jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Fit-3 snin il-Partit Nazzjonalista ressaq proposti permezz ta' dokumenti dwar l-ekonomija, it-tmexxija nadifa, l-immaniġġjar aħjar ta' traffiku u l-ġlieda kontra l-obeżità.
L-akbar insistenza ta' Simon Busuttil matul l-ewwel 3 snin tiegħu bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista kien il-messaġġ ta' politika onesta. Mill-ewwel ħriġna b'idea ċara, waħda sempliċi imma ċara. Politika onesta. U ħriġna bl-idea ta' politika onesta mhux għaliex kienu diġà bdew l-iskandli, imma għaxadna honesty is the best policy. U jekk irridu nerġgħu nibnu partit kbir mill-ġdid, ejja nibnu fuq is-sod, fuq pedamenti sodi, fuq l-onestà. M'hemm xejn nisbaħ mill-onestà, għax jekk tibni fuq l-onestà, tkun qed tibni fis-sod. Fl-ewwel 3 snin ta' Gvern Laburista smajna u għadna nisimgħu kuljum bi skandli politiċi li errew qatih il-fiduċja tan-nies fl-appoġġ li kien igawdi Joseph Muscat u l-partit tiegħu. L-iskandlu tal-Cafe Premier, l-iskandlu tal-Australia Hall, l-iskandlu Gaffarena. Kollha skandli politiċi fejn miljuni ta' euro minn flus il-poplu ingħataw lil individwi minn wara dar il-poplu Malti. L-2016 sa mill-ewwel sigħat tagħha uriet li se tkun sena ta' kontroversji u skandli politiċi fejn jidħol il-gvern. L-ewwel kien hemm il-messaġġ finta tal-Prim Ministru Muscat għall-ewwel tas-sena. Joseph Muscat mar fil-kċina ta' negozjanti li poża ta' xi ħadd ordinarju. Iżda l-om ta' kull skandlu politiku kienet irid ifaqqa, żvelatu il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u dan brabta mal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat Keith Schembri. Dawn iż-żewġ persuni viċin ħafna ta' Joseph Muscat fitxew illi jiftħu kumpaniji segreti u kontijiet bankarji in-naħa l-oħra tad-dinja. Fetħu kumpaniji segreti fil-Panama u trusts fi New Zealand, fil-waqt illi fitxew li jiftħu kontijiet bankarji f'xejn anqas minn 9 banek madwar id-dinja. Simon Busuttil osserva li Joseph Muscat f'xarejn sħaħ ta' diviża kontinwa lil idejh l-leminija u x-xellugija qatt ma qal lill-poplu ta' min hi t-tielet kumpanija segreta. Meta ħarġu aktar dettalji dwar il-Panama Papers, il-Partit Laburista prova jagħti l-impressjoni li kien hemm esponenti jew nies li kellhom karigi uffiċjali taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti illi semmew fil-Panama Papers. Dan l-eżerċizzju sempliċi ixejjen għal kollox l-impressjoni li prova jagħti il-Partit Laburista. Il-medja tal-Partit Laburista qalet li jissemmew f'dawn l-aħħar lista l-ħarġet tal-Panama Papers nies li huma assoċjati jew kienu assoċjati mal-Partit Nazzjonalista. Fosthom pereżempju il-Deputat Nazzjonalista Francis Zammi Demek. Aħna nagħmlu eżerċizzju sempliċi ħafna. Se nidħlu fil-website tal-dawn il-ġurnalisti ICIJ u ħanikdbu isem Francis Zammi Demek. U mbagħad se naraw jekk isem Francis Zammi Demek u wiex ser jirriżulta illi issemma f'dawn il-Panama Papers. Kif tistgħu taraw hemmhekk no results found fejn jidħol Francis Zammi Demek. Ħanamlu nikkijaw niżlu isem ta' persuna oħra illi kien l-ex rappreżentant Malti tal-Unjoni Ewropea, Sur Richard Kakija Caruana, biex naraw jekk is-Sur Kakija Caruana jissemmiex fil-Panama Papers. U kif tistgħu taraw no results found rabta ma' Sur Richard Kakija Caruana. Jekk però mbagħad indaħlu ismijiet oħrajn, pereżempju jekk indaħlu l-isem tal-Chief of Staff tal-Prim Ministru Sur Keith Schembri, hemmhekk kif tistgħu taraw jirriżulta li Sur Keith Schembri jissemma fil-Panama Papers. Jekk wieħed jafas fuq is-Sur Keith Schembri hemmhekk isib ukoll id-dettalji brabta mal-kumpaniji tiegħu. L-aħħar isem illi se nkunu qegħdin daħlu jew ħjar qabel tal-aħħar il-Ministru Konrad Mizzi. Jekk indaħlu l-isem tal-Ministru Konrad Mizzi, hemmhekk jirriżulta wkoll l-isem tal-Ministru Konrad Mizzi brabta mal-Panama Papers. L-aħħar isem issemma wkoll ħafna drabi mill-medja tal-Partit Laburista huwa persuna li jkun ta' sikwit mistieden fuq dan l-istazzjon, il-Dr. Noel Buttigieg Cicluna. Nadaħħalna ismu kif tistgħu taraw lanqas fejn jidħol Dr. Noel Buttigieg Cicluna
ma jirriżulta illi jissemma fil-Panama Papers. Dan biex nurukom dan eżerċizzju sempliċi ħafna li tistgħu tagħmlu intom jekk titlu fil-website ICIJ tniżlu daw l-ismijiet illi semmejna u mbagħad kif rajtu hemmhekk ma jirriżultawx illi jissemmew fil-Panama Papers. Dwar dan il-każ il-Prim Ministru Joseph Muscat mhux talli ma keċċiex li ta' Mejju 2013 Simon Busuttil jiġi elett bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Illi fil-fatt votaw illum kienu 881 u Simon Busuttil ġab 802 voti li huma iktar biż-żewġ terzi rikjesti skont l-istatut tal-partit. Jiena isem il-Kummissjoni Elettorali niddikjara l Simon Busuttil elett bħala l-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Jum ġdid fl-istorja tal-partit. Hemm vjaġġ twil qudiemna. Iżda jekk ma nitilqux għalhom it-triq, żgur illi ma nistgħux naslu. Ejjew flimkien nerġgħu nagħmlu dan il-partit tant maħbub tagħna, partit għan-nies, partit man-nies, partit tan-nies. Ejjew flimkien nerġgħu nagħmluh fuq kollox partit rebbieħ. Ser nagħtikom l-unika ħaġa illi għandi, id-dedikazzjoni sħiħa tiegħi. Lill-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm għall-poplu Malti u Awċi kollu u li kulħadd jista' jħossu komdu f'dan il-partit. Biex dan il-partit jerġa' jsir partit rebbieħ, l-ewwel u qabel kollox jeħtieġ illi jerġa' jsir partit maqut. Ftit wara inħatru Beppe Fenekadami u Mario De Marco bħala il-viċi kapijiet il-ġodda tal-Partit Nazzjonalista u Chris Said bħala segretarju ġenerali. Kien żmien diffiċli għall-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil beda b'36,000 vot minn taħt. Id-deċiżjoni illi nikkontesta l-kariga ta' kap tal-partit kienet deċiżjoni diffiċli ħafna. Kienet deċiżjoni diffiċli ħafna fuq livell personali, ħajtek tinqaleb ta' taħt fuq il-familja tiegħek, il-xogħol tiegħek, il-karriera tiegħek, il-paga tiegħek. Kienet deċiżjoni diffiċli fuq livell personali. Kienet deċiżjoni diffiċli wkoll fuq livell politiku. Ejja ngħiduha kif inhi. Il-Partit Nazzjonalista kien għadu ħireġ minn telfa elettorali kbira. X'ngħidlek, il-vapur ma kienx qed jereq, kien qiegħed f'qiegħ il-baħar. U allura din ma kienx sitwazzjoni fejn jien ħanidħol għat-tmexxija ta' partit li kien għadu kif tilef b'1500 vot għal ħadd ieħor, imma li kien għadu kif tilef 36,000. Simon Busuttil beda l-ħidma politika tiegħu bħala kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista b'riforma tal-partit f'diversi oqsma. Wara Chris Said li ħalla l-kariga tas segretarju ġenerali biex kif mitlub mill-istess Simon Busuttil ikun jista' jiffoka fuq il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex, inħatret Rosette Take bħala segretarju ġenerali ġdid, l-ewwel segretarju ġenerali mara tal-Partit Nazzjonalista. Ħafna jqisu l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tal-2015 bħala turning point għall-Partit Nazzjonalista f'din il-leġislatura. F'dawk l-elezzjonijiet il-Partit Nazzjonalista naqqas bin-nofs id-distak bejnu bejn il-Partit Laburista. Fl-34 lokalità illi 20 minnhom kellhom maġġoranza Laburista, il-Partit Nazzjonalista telaq bi 17% minn taħt. Il-Partit Nazzjonalista żied 14,000 vot fuq l-aħħar elezzjonijiet f'dawn l-istess lokalitajiet f'nofs il-pajjiż. Bekk naqqas id-distak bin-nofs, waqa' qawwija fil-vantaġġ tal-Labor, waqa' illi ħadd ma stennija. Il-Partit Nazzjonalista illum huwa back in business. Il-Partit Nazzjonalista b'dan ir-riżultat qiegħed hemm. Millum bdejna naraw l-appoġġ tal-Prim Ministru idub. Sallum forsi ħafna kienu dawk illi jaħsbu illi għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Joe Muscat huwa
invincibbli. Għas-snin li ġejjin, il-mira tagħna hija li nkomplu naħdmu kemm nifilħu biex inkomplu nerbħu aktar il-fiduċja tan-nies. Biex dan id-distak li sallum naqqasnieh bin-nofs inkomplu nelbuh, sakemm nelbuh kollu. U nġibu l-dan il-partit minn sitwazzjoni fejn sallum kien partit tal-oppożizzjoni għal-bidla. Irrid nara minn hawn il-qudiem il-Partit Nazzjonalista isir aktar il-gvern alternattiva kredibbli għal dal-gvern. Minn dakinhar il-qudiem minkejja li l-isfidi ma qataw xejn, Simon Busuttil ma ħarris lura u baqa' jwettaq bidliet radikali fil-mod kif il-Partit Nazzjonalista iwettaq il-ħidma politika tiegħu. Politika mibnija fuq żewġ pilastri ewlenin, il-Partit Nazzjonalista bħala il-Partit tan-nies u politika onesta. Politika onesta tgawdi int. Politika onesta ma jgawdix minnu korrott. Politika onesta hija hemm għal kulħadd, speċjalment għal min għandu l-aktar bżonn. L-involviment taż-żgħażagħ u n-nisa ingħata importanza kbira mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil fit-tmexxija tiegħu tal-Partit Nazzjonalista. Araw iż-żgħażagħ illi daħlu fil-partit, numru minnhom kandidati, numru minnhom kunsilliera lokali, għandna żgħażagħ ukoll fil-Parlament. Araw ukoll madwarkom in-numru ta' nisa illi llum huwa attiv fil-Partit Nazzjonalista. Għamilna rivoluzzjoni sikta anki hemm bin-numru